Kif għaddejjin it-taħdidiet fuq livell Ewropew brabta ma' ċiklu baġitarju li jmiss, il-Prim Ministru Robert Abela iltaqa' mal-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa fi New York. Flimkien, iż-żewġ naħat ġeddew l-impenn tagħhom għal aktar sħubija u l-ħtieġa ta' politika ambizzjuża li ma tħalli l-ebda stat membru lura. Mal-President Costa, il-Prim Ministru Abela saħaq li Malta tinsab determinata li jkollha rwol attiv fit-tfassil tal-Aġenda Ewropea. Qal li Malta trid blokk Ewropew li appoġġja l-kompetitività, tinvesti fiċ-ċittadini Ewropej u tmexxi l qudiem bidliet bris il-klima. Fl-istess waqt huwa stqar li l-politika tal-Unjoni Ewropea għandha trendi benefiċċji reali għal kull ċittadin Malti. Fil-marġini tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda li qed titlaqqa fi New York, Dr. Abela elenka l-prijoritajiet ta' Malta. Matul il-laqgħa deskritta bħala kostruttiva, iż-żewġ naħat saħħu fuq l-importanza li jiġi żgurat li l-Istati membri kollha ikollhom sehem b'mod ugwali fil-progress u l-opportunitajiet tal-Unjoni. F'dan ir-rigward, Dr. Abela tkellem dwar l-importanza li Malta tassigura l-vantaġġi ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea u li jinħassu minn kull ċittadin fil-ħajja ta' kuljum, fosthom bil-ħolqien ta' opportunitajiet ekonomiċi ġodda, rabtiet aktar b'saħħithom ma' sħab Ewropej u Unjoni aktar ġusta, sostenibbli u li tirrispondi għal ħtiġijiet tal-poplu. Għal din il-laqa, il-Prim Ministru kien akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru, Ministru tal-Affarijiet Barranin Ian Burge, il-Kap tas-Segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Kurunell Mark Mallija, u d-Direttur Ġenerali tal-Affarijiet tal-Unjoni Ewropea, Leandro Borg.